Sal-aħħar ta' din is-sena l-pjazza tal-Mosta se titrasforma ruħha f'waħda li ta' bilħaq tixraq lil din il-lokalità u kif ilhom jixtiequ l-Mostin. F'din il-pjazza bħalissa għaddejja ħidma sfiqa sabiex jgħaddu servizzi ġodda minħabba xogħol li snin ilu ma kienx sar kif suppost jew li ddeterjora ma' żmien. Fl-istess waqt fl-aħħar qed tiġi indirizzata il-problema tal-arar li hija pjaga għal Mostin kull meta tersaq lejn pajjiżna mal-tempata. Iltqajna mas-Sindku Mosti Chris Grech li qalilna x'sabu ma' wiċċhom il-ħaddiema meta mbarkaw fuq dan il-proġett. Daw it-toroq arterjali rridu jsiru x'kienu f'sitwazzjoni li wara ħafna snin li saru, jiġifieri jistgħu saru fuq 10-15 sena ilu kellhom bżonn jerġgħu jinqalgħu. Kien hawn diversi servizzi fil-wiċċ, diversi servizzi spiċċuti meta saret dan il-proġett tal-pjazza, kien hawn ħafna servizzi illi saru fil-wiċċ. Dawn illum qegħdin jitbaxxew għal livell li suppost għandhom jitbaxxew. Kien hawn sistemi tal-ilma tax-xita li llum waslu li s-sofqa tagħhom huma spiċċuti. Propjament warajja hawnhekk hawn il-ġibja li hija taħt il-ljun, is-saqaf tagħha sibna li dan huwa spiċċut. Il-ħnejjiet qed iġarbu diversi sarat strutturali u hemm bżonn illi tinqala dan is-saqaf tal-ġibja u tiġi irranġat ukoll. Kif naturalment jiġri kull meta jkun qed isir xi xogħol x'imkien, ir-residenti u dawk li għaddu mill-inħawi bħalissa qed ibatu minn inkonvenjent minħabba xogħlijiet kbar li qed isiru fosthom tħaffir fil-Blatt tal-Qawwi. Madankollu One News seta' jinnota li l-pjazza xorta waħda baqgħet aċċessibbli. Is-Sindku sostna d-determinazzjoni li l-Mostin ikollhom pjazza kif dejjem xtaqu, iżda biex dan iseħħ, il-Kunsill mhux lest li jagħmel l-affarijiet ta' kafkaf. Din il-problema ma ġietx indirizzata minn gvernijiet preċedenti u kunsilli preċedenti meta saret il-pjazza tal-Mosta fi snin passati. Illum il-pjazza qed terġa' tinqala, setat saret il-pjazza b'mod illi ma ġietx indirizzata din il-problema, però ovvjament kien ikollna pjazza ġdida mingħajr ma tkun indirizzata din il-problema tal-arar. Grech qalilna wkoll li l-Kunsill ħadem biex jilħaq kompromess li bih se jkun jista' jiġi mmaniġġjat it-traffiku filwaqt li l-pjazza tkun aktar aċċessibbli b'mod pedonali għar-residenti. Ħloqna kompromess billi ħajkollna pjazza pavimentata u tista' jsiru diversi attivitajiet fiha meta nħossu l-ħtieġa li għandha bżonn tingħalaq. Mbagħad aħna ndirizzajna it-talba li rridu n-nies fejn jridu spazju kbir li jkun pedonali billi proponejna proġett kbir ukoll viċin il-pjazza li huwa proġett ta' Project Green fejn ħajkollna wara l-Knisja proġett ta' 3000 metru kwadru fejn se jkollna spazju aħdar, spazju pubbliku ħafna ikbar milli hemm illum fejn in-nies jistgħu igawdu wkoll il-ħin tagħhom viċin il-pjazza.